Nsellmilkom, nstedinkom hekk nqumu bil-wifqa ħalli nagħtu bidu għal dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa. Illum kif tafu hija wkoll it-22 tax-xahar ta' Jannar festa ta' San Publiju, l-ewwel isqof ta' Malta. U biex xieraq din il-ġurnata anke intemmuha u nitolbu partikolarment għall-isqfijiet Maltin u Għawċejn. Propju anke il-lejla magħna għandna l-isqof George Buġejja, l-isqof ta' Tripoli. Però illum ukoll jaħbad l-anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali tal-Kardinal Mario Grech. Propju kien l-isqof Grech ukoll li ordna bħala isqof lill-isqof Buġejja f'dan is-santwarju. U għalhekk inħeġġiġkom biex hekk dejn il-quddiesa tagħna tkun talba biex l-Ispirtu Santu ikompli jagħti l-għajnuna tiegħu id-dawl tiegħu lill-isqfijiet tagħna sabiex immexxu il qudiem anke dan is-sinodu li għaddejja minnu l-Knisja li qiegħed jiġi affdat f'idejn propju il-Kardinal Mario Grech. Disa sejrin offru għal benefatturi u anke għal dawk kollha li talbuna biex niftakru għalihom fit-talb tagħna. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. U tinħejju ruħna ħalli flimkien niċċelebraw dawn il-misteri għad-disa billi narfu in-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komħuti li nadlibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lil-komħuti biex titolbu għalija lil mulej għala tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina
int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż ikattru l-emejjel tajba tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Nehemija. F'dak iż-żmien, Eżdra il-qassiż ġieb il-ktieb tal-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mis-sebħ sa nofsinhar qara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu. Iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bieb l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra, l-iskriba, kien wieqaf fuq park tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni. Eżdra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien fil-għoli, il-fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb, kulħadd qam bil-wieqfa. U Eżdra bierek il-mulej Alla l-kbir. U l-poplu kollu bideħ merfuwejn il-fuq wieġeb. Amen, amen. U nxteħtu għal-kubtejhom b'wiċċhom mal-art jagħtu qima lill-mulej. Dawn raw mill-ktieb tal-liġi b'mod li jiftijem, fissruh u spjegaw il-qari. Nehemija li kien il-gvernatur, Eżdra il-qassiż u skriba, u l-Leviti li kienu qegħdin jgħallmu lill-poplu qalu lin-nies kollha: dan hu jum qaddis, ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħkom. Titniktux u tibkux, għax il-poplu kollu kien infex jibki meta sema kliem il-liġi. U żiedu jgħidulhom: morru u kulu laħam imsemmen u jxorbu mbit ħelu. U lil dak li ma nħejjewlu xejn ibatulu sem minn dak li kien għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej. La ssewdux qalbkom, għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Noddu ħar lillah. Ngħidu flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Ngħidu flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwal il-għajnejn. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Ngħidu flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. ħajkunu mill-quwa quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi. Mulej blata tiegħi u feddej tiegħi. Ngħidu flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti. Bħalma l-ġisem u wieħed u fih ħafna membri. U l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu.
Għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spiritu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. Sew Lud, sew Griegi, sew il-sira, sew ħilsa, u l-koll xobna minn spiritu wieħed. Issa, il-ġisem mhuwiex membru wieħed, imma magħmul minn ħafna membri. Intom il-ġisem ta' Kristu, u kull wieħed minnkom membru tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Nqumu bil-wieqfa. Il-mulej bat ninwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bir-rod il-ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej ma'kom. Bidu tal-Evanġelju skont San Luqa. Bosta kienu dawk li ħadu fidejhom ix-xogħol li jiġbru bl-ordni frakkont wieħed il-ġrajja li seħħew fostna, kif għaddewhom lilna dawk li sa mill-bidu rawhom b'għajnejhom stess u saru ministri tal-kelma. Hekk jien ukoll, Għażiż Teofilu, wara li bir-reqqa kollha għadt tinfittex it-tarif dwar kull ma ġara sa mill-bidunet, derli li għandi niktiblek kollox ħaġa bħaġa biex taraf sewwa il-verità sħiħa dwar kull ma tallimt. Jum wieħed Ġesu bil-qawwa tal-Ispiritu reġa' mar il-Galilija, u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk li nħawi kollha għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh fidejh il-ktieb ta' Iżajija l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispiritu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani, batni inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja. Inrott il-ħelsien lill-maħqurin u inxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġa' għalaq il-ktieb, taħlura lil-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu u beda jgħidilhom, din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Kullum il-Knisja edha tiċċelebra t-tielet ħadd tal-sena liturġika tagħha u hekk dan il-ħadd anke edha tiddedikah lill-kelma. Jum il-kelma pratikament jum li fih aħna għandna naħsbu dwar il-kelma, ma x'inhi il-kelma? Il-kelma hija Kristu. Jiena nħobb ngħid li aħna nħobbuh lil Kristu. Li aħna lil Ġesu nfittxuh fil-ħajja tagħna. Anzi rridu li Ġesu jkun parti mill-ħajja tagħna. Imma l-mistoqsija li xtaqt nagħmel ekku fuq din il-liturġija li qed nisimgħu. Imma lil dan Ġesu li aħna tant inħobbu
li jriduh jagħmel parti mill-ħajja tagħna. Nafuh u jekk ma nafuhx biżżejjed kif inkunu nistgħu insiru nafuh iżjed. Ħanieħdu paragun żgħir. Jiena aħna fil-ħajja tagħna l-kol kemm aħna għandna persuni li jinħobbu. Dawk li huma qrib tagħna, dawk li huma persuni eżis għalina. U nħobbuhom għax nafuhom u nafuhom sewwa, huma parti mill-ħajja tagħna. Huma nies li rabbewna, ġenituri tagħna, nies li għexna magħhom fil-familja, fis-soċjetà. U għalhekk inħobbuhom għax nafuhom. Ekku b'dan l-istess paragun nistgħu nipparagunaw lil nfusna fir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu Kristu. Kif nista' inħobb iżjed lil Ġesu Kristu? Kif nista' nkun naf iżjed dwar Ġesu Kristu? Billi nkun naf dak li hu jgħidilna fil-Vanġelu, fil-kelma tiegħu. Smajna l-ewwel qari sabiħ ħafna illum mill-ktieb tal-Nehemija. Ekku ġrajja importantissima fil-ħajja tal-poplu Ludi, poplu li kien ilu jgħix 70 sena ġewwa l-eżilju tal-Babilonja u issa rritorna lura lejn Ġerusalem u instabu l-kodba tal-kelma tal-Alla. U Nehemija s-Sultan u Eżdra il-qassis il-kbir laqqaw il-ġema, laqqaw lin-nies flimkien biex propju jaqrawlhom u jħabbrulhom dak li hemm miktub fil-ktieb tal-kelma tal-Alla. Mhux ktieb komuni, imma il-ktieb tal-kelma tal-Alla. U smajna l-awtur ta' dan il-ktieb ta' Nehemija jgħidilna li il-poplu beka bil-ferħ, beka għax sar jaf dak li qed jgħidlu Alla. Beka għax sar jaf xirit minnu Alla. Beka għax sar jaf dak li talab minnu Alla sa minn qabel. Beka bil-ferħ. U Ġesu fil-Vanġelu tal-lum jieħu fidejh il-ktieb ġewwa s-sinagoga. Ekku Ġesu għalilna San Luqa kien imur is-sinagoga kull nhar ta' Sibt. Kien isib il-ħin fi kliem ieħor biex jitlob flimkien mal-komunità, flimkien mal-oħrajn, fis-sinagoga, fil-Knisja Ludija. U tawh il-ktieb tal-profeta Iżajja u jaqra minnu. Jaqra minnu wara li jaqra dik il-profezija ta' x'se jagħmel il-Messija jgħidulhom din il-kitba seħħet illum. Ilala seħħet illum. Għax il-Messija huwa Ġesu Kristu. Jgħidulhom dak li għadna kemm qrajna fi kliem ieħor. Din il-profezija li Iżajja xandar tant snin ilu qed isseħħ illum fil-persuna tiegħi. Huwa jien li se nagħti l-ħelsien. Huwa jien li se nagħti id-dawl lill-omja. Huwa jien li se nagħti s-sena tal-grazzja tal-mulej. Kif nistgħu nkunu nafu iżjed minnu Ġesu fil-ħajja tagħna? Billi naqbdu fidejna l-Bibja, speċjalment il-Ġdid Testament, il-Vanġeli, u naqrawhom. Jiena tafu qiegħed fi Tripli, f'sitwazzjoni li ma tantx faċli. Però għandi komunità sabiħa, komunità ta' nies mill-Filippini u komunità ta' nies mill-Afrika. Ekku nintaqgħu kull nhar ta' ġimgħa, il-ħadd niċċelebraw il-ġimgħa aħna peress li l-ġimgħa hija l-ġurnata li ma jaħdmux. U waħda mill-affarijiet li pereżempju l-komunità tal-Afrikani tagħmel hija li wara il-qudiesa ta' sija u nofs prattikament jiltaqgħu flimkien fi gruppi, jaqraw l-iskrittura, ikantaw u jitkellmu dwarha. Esperjenza dejjem sabiħa, esperjenza dejjem ġdida. Ekku l-kelma tal-Alla li hija dejjem ġdida fil-ħajja tagħna. Iktar ma naf dwar Alla, iktar ma naf dwar Ġesu, iktar ma naqra dwar Ġesu, iktar ma naqra l-Iskrittura, il-Vanġelu,
iktar nintebaħ kemm hemm profondità u kemm jien għadni ma naf xejn dwar verament min huwa Alla fil-ħajja tiegħi. Ekku din l-istedina li tagħmlilna l-Knisja llum. Trid tkun taf minnu Ġesu fil-ħajja tiegħek, hemm l-esperjenzi ta' ħajtek, id-diffikultajiet, il-momenti sbieħ, il-momenti ta' tensjoni, iva anke f'dawk hemm Ġesu Kristu. Imma Ġesu Kristu jinsab apparti mill-Ewkaristija li aħna niċċelebraw bħala preżenza ħajja, jinsab ukoll fl-Iskrittura mqazza, fil-kelma li nisimgħu, fil-kelma li naqraw fil-Bibja mqazza. Ekku din hija stedina li tinsab f'idejna. Fid-djar tagħna għandna l-Bibja, għandkom il-grazzja, għandna l-grazzja hawnhekk li f'kull dar pratikament nimmaġina li hemm l-Iskrittura, li hemm Bibja. Ekku, kultant tajjeb li naqrawha minn fejni, minn fuq l-iskaffa jew minn fejn qiegħda u niftħuha u naqrawha anke bħala familja ilha jekk mhux weħidna. Hija forza, qawwa, sustanza, enerġija li qiegħda f'idejna. Nisbaljaw jekk ma nużawhiex, għax Alla huwa preżenti f'dik il-kelma tiegħu. Nitolbu lil Mulej biex jagħtina din il-grazzja li nifhmu iżjed il-Ġesu Kristu fil-kelma tiegħu, li nifhmu iżjed il-Ġesu Kristu fil-tħabbira tal-kelma tal-Vanġelu. Il-Vanġelu mhux biss jinqara fil-Knisja kif qed naqrawh illum fil-Qudiesa, ma nistgħu naqrawh fid-dar fil-familja. Mhuwiex is-saċerdot biss li jista' jaqra l-Vanġelu, imma kulħadd, kull min jemmen, kull mammet, anke min mhux mammet, jista' jieħu f'idejh l-Iskrittura u jaqra dak li hemm. Għax il-kelma t'Alla hija kelma ħajja, mhijiex storja, mhijiex rakkont, mhijiex ġrajja li seħħet u qed ngħidu x'ġara, imma hija ħajja li qed issir, parti minn ħajjitna, fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nagħmlu kuraġġ lilna nfusna u nsibu ħin biex niltaqgħu mal-Mulej anke fil-kelma tiegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U bil-wifqa ħalli flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini t'Alla, imnissem il-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem b'fomm il-profeti. U f'Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar magħmudija waħda għal maħfra tad-nubiet nistenna l-qamwa mill-imwiet u l-ħajja. Ħuti jinduru lejn il-Mulej li permezz tal-kelma tiegħu urina kemm ħobna. Għalhekk b'fiduċja nresqulu t-talbiet tagħna u ngħidu dawwalna Mulej bil-kelma ta' ibnek flimkien, dawwalna Mulej bil-kelma. Għall-komunitajiet insara kollha biex jaqraw bl-imħabba il-kelma tiegħek u jħossuha preżenti f'ħajjithom nitolbu. Dawwalna Mulej bil-kelma ta' ibnek. Nitolbu għal kull min ixandar il-kelma biex iwassal mhux il-ħsieb tiegħu imma bil-għajnuna tal-Ispirtu iwassal il-kelma li Alla jrid jgħidilna. Nitolbu dawwalna Mulej bil-kelma ta' ibnek. Għalina il-koll sabiex nagħtu widen għall-kelma li l-Knisja twaslinna f'kull qudiesa biex tħalli fina frott mixtieq. Nitolbu
dawalna mulej bil-kelma. Min dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, ejn li l-familji tagħna jibnu l-futur tagħhom fuq il-kelma tiegħek u għamel li l-morda u dawk li jduru bihom isibu kull faraġ f'kelmtek nitolbu. Dawalna mulej bil-kelma ta' ibnek. U Alla inti batt il-Kristu biex ixandar il-bxara tajba tas-saltna lil-fqajrin. Għamel li kelmtu tidwi fina u tibnina f'ġisem wieħed fi Kristu. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbuħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa bis-sliem mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għad-qaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna il-fuq. Niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxoxta għal ħajja biex jagħtina ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek waqt li ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistolok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li bi kmandament tiegħu qed niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll
wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr birek, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glor. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u t-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratti l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fija l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minnu offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, mal-raġel tagħha San Giusepp, mal-Apostli u l-Marti glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u l-imħabba l-Knisja tiegħek tu il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftana Anton, il-Kardinal Mario li llum qed jiċċelebra l-anniversarju tal-ordinazzjoni tiegħu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba jittalbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien issa nollu leħinna lejn il-missier tagħna tas-sema bit-talba li Ġesu jallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieb u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub ta' dinja
ħenin huma dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tiegħu. Santa Cristo.
nitolbu. U Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Qabel nieħdu il-barka tal-aħħar nixtieq nagħmlilkom żewġ avviżi. Importanti l-ewwel ħaġa nhar l-Erbgħa li ġejja imiss il-laqgħa ta' formazzjoni Marjana propju fis-sala tas-santwarju fis-6:30. Għal din il-laqgħa kulħadd jista' jattendi, inħeġġiġkom. Id-devozzjoni vera u imħabba Marjana tikber billi nitalmu dejjem iżjed. Għax aktar ma naf il-persuna, aktar insejjer inħobba. Dawn il-laqgħat għalhekk huma miftuħin għal kulħadd. Il-Papa jixtieq li fis-santwarji Marjani importanti ikun hemm propju din l-iskola ta' Marija fejn in-nies isiru jafu iktar min hi Marija fuq it-tagħlim tal-Iskrittura għaliex hawn ħafna paroli u tagħlim u xi drabi anke żbaljat dwar il-Verġini Marija. Għalhekk il-Papa qiegħed iħeġġiġna biex fis-santwarji Marjani ikun hemm propju isiru xi tip ta' laqgħat ta' tagħlim biex il-figura ta' Marija tkun dejjem mibnija fuq dak li nsibu fl-Iskrittura mqazza. Il-laqgħa tieħu madwar 3/4 fis-6:30 ta' filgħaxija fis-sala tas-santwarju. Sintenti dejjem taħt ir-regolamenti tal-awtoritajiet tas-saħħa. Mbagħad inħeġġukom ukoll biex min jista' nhar it-tlieta imur jagħti id-demm. Partikolarment min għandu id-demm O positive. Bħalissa f'Malta hemm nuqqas kbir. Qed jgħidulna dalgħodu kien hemm madwar talba ta' xi 60 borża demm jew aktar. U għalhekk min jista' jagħti id-demm imur nhar it-tlieta fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Sintendi tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. U qabel nispiċċaw nixtieq qabel nieħdu il-barka tal-isqof fil-waqt li nirringrazzjawh li ġien f'dan is-santwarju ejjew inkomplu insostnu lilu l-isqfijiet tagħna billi jimpoġġuhom mill-ġdid taħt il-mant tal-Madonna ta' Pino. L-isqof George anke l-għażla tiegħu mhux biss ġie ordnat mill-Kardinal Grech hawnhekk f'dan is-santwarju, imma anke l-istess arma tiegħu hija mibnija fuq ix-xbija tal-Madonna ta' Pino u l-motto tiegħu huwa propju dan taħt ħarstek nisken. Ejjew impoġġu hekk taħt il-ken ta' Omna Marija l-isqfijiet kollha tagħna. U għalhekk ejjew ngħidu flimkien. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla.